F'tmiem il-ġimgħa mistennija d-dilettanti tal-futbol Malti b'żewġ timijiet minn 6 jissiltu għar-rebħ tal-kampjonat u 3 oħra għall-kwalifikazzjoni fl-Ewropa. Minkejja li Valletta FC insabu fil-quċċata tal-klassifika, xorta waħda il-kampjonat jista' jmur għand Hibernians għax jinsabu 2 punti taħthom. F'każ li l-Beltin ifallu u l-Pawlisti jirbħu s-sibt li ġej, Hibernians jiġu ddikjarati champions, iżda dawn jistgħu jiffaċċjaw lil xulxin f'każ ta' rebħa l-Hibs u draw għal Valletta. B'kollox is-sibt li ġej se jintlabu 3 logħbiet fl-4 ta' wara nofsinhar bil-logħba Ħamrun Valletta tintlab f'Taqali waqt li Sliema kontra Pjeta tintlab fis-Centenary Stadium u Hibs jilagħbu f'darhom kontra Balzan. Is-Segretarju Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol Angelo Ketkuti qal li l-logħb se jintlabu fl-istess ħin minħabba raġuni ta' trasparenza, ħabbar li l-biljetti qed jinbiegħu b'ritmu maġġel. Tazza pratikament se nkunu lesti biha għal kwalunkwe eventwalità biex jew tingħata fl-Istadium Nazzjonali jew tinżel il-Hibernian Stadium. Għalissa naħseb ħalli l-segrieta mbagħad naraw lil min sentu għana l-sitt. Qal ukoll li hemm ġlieda bejn 3 timijiet oħra sabiex jikkwalifikaw fl-Ewropa, dan hekk kif Gżira diġà assiguraw posthom b'5 punti vantaġġ fuq Ħamrun li jinsabu fir-raba' post. U hemm oħrajn biex qed jilagħbu biex jevitaw mir-relegazzjoni, jiġifieri li s-season li ġej jilagħbu fl-ewwel diviżjoni u għalhekk dan kollu wassal biex għandna proprju l-aħħar ġurnata tmiem tal-kampjonat eċitanti kif il-fattu. L-MFA bħalissa tinsab għaddejja b'diskussjonijiet mal-Korp tal-Pulizija dwar is-sigurtà fil-ground. L-Ispettur Robert Vella responsabbli mis-sigurtà tal-ground ta' Taqali appella biex il-partitari jaħsbulu qabel. Fil-fatt il-gradi tal-istadiums se jinfetħu satejn qabel. Jekk ninnotaw li l-persuni jkunu surbana mhumiex se jitħallgħu jitlu ġewwa l-Istadium Nazzjonali. Appell ieħor ukoll huwa sabiex il-persuni li jkunu ġejjin lejn l-istadium josservaw id-direzzjonijiet tat-traffiku li se jkunu qed jiġu magħtija mill-pulizija li jistgħu jkunu stazzjonati madwar it-toroq ta' Malta. L-Ispettur Vella qal li s-supporters tal-Hibernians ħadu l-inizjattiva li jinżlu fil-ground tagħhom bil-mixi filwaqt li nħolqu rotot apposta għall-logħb f'Taqali. Il-supporters tal-Ħamrun għandhom jiġu mid-direzzjoni ta' Durumblat u ċoħe min-naħa tal-Mosta ħajparkjaw ġewwa l-erja ta' wara l-enclosure fil-waqt li l-partitarji tal-Belt huma jidna jiġu min-naħa tal-Ħattart, min-naħa tal-Pitkalija u kif ukoll minn ġewwa Crabs Village u jipparkjaw il-vetturi tagħhom fl-erja ta' fejn hemm l-Aviation Museum fit-triq taċ-ċimiterju tal-Intarfa u fl-erja tal-Millennium Stand. Intant waqt li mhux l-ewwel darba li l-kampjonat intrebaħ fl-aħħar logħba, is-sitwazzjoni ta' din is-sena hija uġieħ ta' ras akbar għal forzi tal-ordni għax hemm ukoll tiġrija qalila għal poste fl-Ewropa bejn diversi timijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.